Matul is-sena l-oħra l-Financial Intelligence Analysis Unit l-FIAU li taħdem kontra reati finanzjarji f'pajjiżna investigat ftit aktar minn 9400 rapport fuq tranzizzjonijiet suspettużi. Dan ifisser żieda ta' 3% fuq is-sena ta' qabel kif joħroġ mir-rapport annwali għall-2024 li dwaru l-FIAU għamlet preżentazzjoni lill-midja l-erba' filgħodu. F'din il-ħidma biżjed infurzar jirriżulta li l-aktar rapporti komuni kienu dawk brabta ma' kumpaniji tal-gaming tant li kien hemm iżjed minn terz tar-rapporti kollha tas-sena l-oħra. Waqt li ftit iżjed minn 1700 kienu dwar kumpaniji li amministraw il-flus bħal cryptocurrency u biftit inqas minn hekk dwar istituzzjonijiet finanzjarji u dawk tal-kreditu. Dwar awtoritajiet kompetenti, aġenziji governattivi u dawk tal-infurzar saru biss 39 rapport. Is-sena l-oħra l-FIAU wkoll irċiviet mal-100 rapport brabta mal-ksur tal-liġi li tirrestrinġi tranzizzjonijiet bi flus kontanti li jaqbżu l-10,000 euro. Il-kap eżekuttiv tal-FIAU Alfred Zammit tkellem aktar dwar din il-liġi. Kif wieħed jaf Malta bħal ħafna pajjiżi oħra fl-EU għaddit liġi li wieħed ma jistax pereżempju jmur jixtri dajsa jew karozza u jħallas għalija in cash għal iktar minn 10,000 euro u iktar. U din il-liġi tippermetti wkoll u tgħin fil-ġlieda kontra ħasil tal-flus. Huwa importanti li wieħed ikun jaf li din il-liġi tapplika lil kulħadd kemm lil min qed jixtri u anke min qed ibih. U issa bħala FIAU wara li għamilna numru ta' media campaigns biex inżidu iktar għarfien mal-pubbliku kollu Malti u Għawċi fuq din il-liġi, issa bdejna anke nimplementaw u ninforzaw din il-liġi. Parti mill-rwol tal-FIAU u dak li twettaq supervizjoni tant li fl-2024 wettqet 187 ispezzjoni. Brabta mal-infurzar mill-aspett amministrattiv, l-FIAU ħarġet ftit aktar minn $500,000 euro f'multi. Is-sena l-oħra waqt li ppubblikat 8 dokumenti ta' gwida, l-FIAU rat it-taħriġ tal-ħaddiema f'madwar 11,000 siegħa. Ħarġet ukoll aktar minn 6,800 rapport statistiku li tqassmu kemm entitajiet oħrajn simili madwar id-dinja fejn anke saru 19 ftehim ta' kollaborazzjoni u entitajiet lokali fosthom id-Dipartiment tat-Taxxi u l-Korp tal-Pulizija. Fil-konferenza lill-midja l-FIAU spjegat li din is-sena wkoll se tkun waħda impenjattiva hekk kif inhu ppjanat li jitwettqu ħafna mill-miżuri long term fl-istrateġija tagħha li diġà twettaq kwart minnha. Il-kap eżekuttiv tal-FIAU enfasizza fuq l-investiment tal-Gvern fit-taqsima bżieda fil-ħaddiema tagħha ta' livell għoli li fil-maġġoranza tagħhom huma Maltin. Fil-fatt skont ir-rapport annwali hemm 159 ħaddiema Maltin minn total ta' 175 ħaddiem.